Merħba Cubs. Jien il-Balu fisem l-Fers Army Scouts Group nilqakom għas-seċin ta' Silver Arrow Emergencies. Illum għandna seċin naqra serja, fis-serja fir-raġuni li l-emerġenzi mhumiex affettat ċajt. L-emerġenzi huma affarijiet ta' paniku, għalkemm ma nistgħux nippanikjaw ma hekk huma affarijiet ta' paniku issa. Aħna dejjem inċemplu il-112. Si jekku nar, si jekku bżon ta' pulizija, si jekku bżon ta' tabib jew ambulanza, għandna x'għandna bżonn emerġenza, inċemplu 112. Ok? Mbagħad skont l-informazzjoni li nagħtu aħna, il-112 jaraw x'għandhom ir-requirements tagħna. Jiġifieri mbagħad huma jgħaddu d-dipartimenti li hemm bżonn. Jiġifieri importanti li l-112 nużaw sew. Meta nċemplu l-112, l-ewwel manna nagħmlu ngħidulhom il-għala din nċemplu l-112. Jiġifieri l-għala jekk hux għax għandna hemm nar, jekk hux hemm bżonn ambulanza, jekk hux hemm bżonn tabib, ngħidulhom il-għala. Tu tittejn ngħidulhom aħna minn aħna. Jiena mhux ħa ngħidulhom minn il-Balu, jekk nċemplu l-112 ngħidulhom minn Kevin Bonnici. Tifhem? Kulħadd jagħti l-isem u l-kuljum tiegħu. Ta' min ukoll qed iċempel, huwa importanti, eh? Imbagħad iridu ngħidulhom x'ġara eżatt. Importanti li spjegalhom x'ġara. Eżempju għax waqa' bir-rota, jew għax għal daqqa ta' karozza, jew għax waqa' minn fuq il-bejt. Ngħidulhom x'ġara, okej? Issa, u mbagħad importanti li ngħidulhom l-indirizz. Issa jekk accidentalment qed iwieħedna u l-indirizz ma nafuhx. Kieku nafu l-indirizz dejjem aħjar għax ikun iktar faċli. Imma jekk ma nafux l-indirizz, importanti li għall-inqas nagħtu landmark. Eżempju, fej il-bandli u fej l-iskola ta' San Giorgio. Eżempju, fej l-iskola ta' San Bastian. Jew inkella fej il-Knisja tal-Ħamru. Innaf fej il-Monument ta' Ħalluqa. Mhux landmark ukoll? Famuż. Mela, importanti ngħidulhom fejn għax inkella daw fi ħajġu. Importanti wkoll ngħidulhom kemm persuni, għax hekk kienu hemm persuna waħda mod. Jekk hemm iktar, sekk hemm ħamsa ħadd iġi ambulanza waħda, se jiġi. Ilmi ħajjeħlu. Rridu ngħidulhom kemm hemm nies ukoll involuti. Importanti li jaqta' l-operator mhux aħna, kif jaqta' hu u mbagħad naqta' aħna. Ok? Issa ġieli meta ma nċemplux minn mobile, nċemplu minn telefon jew hekk, ġieli jerġgħu ċemplu lura mhux jaraw hux veru. Ma l-importanti noqogħdu fuq it-telefon. Għax ġieli ċemplu biex jaraw hux veru. Qabel kienet issir sa ma nafx illum bil-mezzja tal-lum jekk għadhom x'issir, però jista' jkun issir. Mela, meta qed naraw dawn l-affarijiet importanti li niftakru n-numru x'inhu, eh? Issa aħna jalmomna ħafna modi kif niftakru jew għax 1 plus 1 equals 2. Jew kellha l-iskola jalmu lilna wkoll 112. Importanti li nitalmuha issa kif titgħallimha. L-importanza li nitalmuha. Issa għall-aħħar isqatt inkunu fiħruq. Għall-aħħar isqatt qegħdin x'imkien u hemm in-nar. X'ħa nagħmlu? Importanti hija kabs. Naraw fejn hemm mill-ewwel fejn hemm emergency exit. L-ewwel ħaġa ta' nar naraw fejn hemm emergency exit biex nitħorġu l barra. Mhux aħna l-kabs mhux biex nitfu, fejn hemm emergency exit qed itlu barra. Aħna l-kabs qed nażar biex nitfu. Mela aħna fejn hemm emergency exit qed itlu. Tu ninformaw ninformaw kemm nistgħu nistgħu jekk nafu li hemm ħafna nies ngħidu ħajsimgħuna nies ħajħorġu wkoll. Mhux titlaqjinu ma rridx kasil ħaddi. Mela jrid ngħajat li hemm in-nar għandu ngħidin bih l-ewwel biex ħadd ieħor jindunu jitlaq ukoll. Kemm nistgħu nsemmgħu nies insemmgħu għalli nitlqu l-barra.
issa, tri, jekk hemm ħafna doħan, importanti ninżlu għar kubtejna, għax id-doħan jitla l-fuq. Mela, ninżlu għar kubtejna, nattu ħraqna u mneħerna, ok, u nitkaxkru il-barra. Nitkaxkru, jekk tagħmel qogħdu baxxi, iktar aħjar fid-doħan. Għax id-doħan ma nagħtux każ, id-doħan jagħmel ħafna ħsara wkoll, jiġifieri ma nissottovalutawx. Mela nattu ninżlu għar kubtejna, nattu ħalqna u mneħerna. Nibqa' ħriġin, ok? Issa. Nixxalu l-fire alarm, issa llum suppost illum il-fire alarm sixxalu waħedhom. Issa jekk kunu ġa post naqra antik u l-fire alarm tixxalu inti, nixxaluh, ok? Illum suppost il-fire detectors jixxalu waħedhom kif jaraw id-doħħan. Imma jekk accidentalment ma jkunx modern, nixxaluh aħna. Issa. Importanti, noħorġu malajr imma bil-mod, li malajr jew bil-mod. Meta rridu bil-mod fisser, ma nferfxux, ma naċċittawx ruħna. Nibqgħu kalmi imma noħorġu mingħajr ma naħlu ħin. Ġifieri mhux nitilqu niġru għax nistgħu mela ħanħorġu mill-ewwel imma kalmi, ma nferfxux. Għax ġieli bil-ġen nistgħu waġġaw iktar. Jew waġġaw l-ħaddieħor, mela bil-mod rilassati imma fast. Noħorġu rilassati imma nitilqu mill-ewwel, ma naħlux ħin. Issa, jekk naraw xi bibien miftuħin aħna u ħirġin nagħlquhom. Nagħlquhom għar-raġuni biex in-nar ma tuħx ċans jaġġel. Inti kull meta tagħlaq il-bieb biex jgħaddi n-nar irid jaqbad il-bieb l-ewwel. Nuk kemm id-doħan, mela ħana uħirġin u għaddejna minn bieb, dak il-bieb nalquh. Ok, mela ħriġna u għaddejna minn ġo bieb, dak il-bieb għalaqnieh warajna, bqajna ħirġin. Għaddejna minn bieb ieħor, ħriġna u għalaqnieh warajna. Jekk in-nar dejjem qed innaqtaqlu qed inżidulu l-ħin biex jgħaddi. Għax inkella n-nar iktar ma jkun hemm mal jew iktar jsib bibien miftuħin, qed jgħaddi iktar malajr. U meta aħna naqblu l-bieb. Dejjem qed nagħmlu l-ostakli. Mhux ħajja ħajdu, imma naqqaslu dik il-fatt. Issa jekk għal ħares qatt nindunaw li l-ħwejġ tagħna din jaqbdu. Dik lar. Dejjem niftakru fil-tliet kelmiet. Stop, drop and roll. Mela. Stop. Jiqaf, drop, ntefa mal-art, u roll, d-gerbib. Ftejem namela, stop, drop, and roll. Ftejem na, narġa, stop, jiqaf, drop, ntalaq mal-art, and roll. Għalli mita t-tiet t-gerbib, t-tfinna, nissa, taqa mal-art, għaxek inti t-tiet jgħabdu l-għirħuħi, ċujad bil-wif, għannar ħajt l-għal-witċek. Mela kien timtaddejt, in-nar ħajtla l-fuq. Minn ti qed titgerbib, in-nar qed titfih ħadd talaqlu l-ossiġnu mal-art. Għax in-nar tagħmel l-ossiġnu iktar jaqbad. Ok, ftehimna, importanti dik. Jekk l-ħares qatt naraw x'għad ma' ġemla qed jaqbad, mhux tmur tmissu, ejdi l-wieqaf. Intalaq mal-art u tgerbib. Ok? Stop, drop and roll. Wara inċemplu l-112. Ok? Inċeplu l-112 kif qegħdin sejf aħna. Kif ħriġna barra qegħdin sejf inċeplu l-112. Fihemna? Issa. Emerġenza oħra. Jekk intlifna. Ħadd jista' jintelef meta jkun se jintlef minni. Jista' jkun hemm sifrin u nintelefin, jiġifieri ma tobi l-kabż iktar hemm ċans tistgħu tintilfu. Importanti li toqogħdu kalmi. M'hemmx fejn ippanikjaw. Kalmi. Ara ssibx pulizija jew qasa ta' pulizija. Meta nsibu jekk nara m'hemmx pulizija jew qasa ta' pulizija nagħmlu nsibu xi ħadd adult. Issa. Xejn qegħdin ngħidu xi ħadd biex jgħinna, l-importanti nitkellmu ċar.
għax jekk nibdew nippanikjaw u nibdew ma se jifhmuna. Jekk nqogħdu nibku nitkellmu ma jifhmunix. L-importanti nitkellmaw u nitkellmu ċar. Ftehimna? Issa, suppost għandna l-kabż, mhux suppost jekk għandna l-mobajl. Illum mhux bħal qabel, qabel konna suppost nżommu xi ħaġa tal-flus fuqna. Biex jekk ikun hemm bżonn jiġi xi ħaġa, nintilfu, inċemplu bit-telefon box. Illum m'għaddix hekk, illum tehti xi ħadd, tgħidlu għandik in-number tal-mami jew tad-dadi, ċempillu please. Ftehimna? Basta. Basta. Nagħmlu huwa ma' xi ħadd, jekk ma nsibux pulizija, għax l-ewwel ma nasibu pulizija. Jekk ma nsibux pulizija u naqsibu xi ħadd nistgħu nafdawh. Unċem, importanti li nkunu nafu il-numru tal-parenti u guardian sana. ċekk l-għalmi ħadċempel. Jemla? Meta nsifru, għammur oltre issa, meta nsifru, nżommu fuqna il-biljet tal-lokanda. U xi ħaġa tal-flus, hemm nżommu xi ħaġa tal-flus. Biex hekk aċċidentalment, qegħdin post u ma sibna xejn u hemm għal inqas taksi. Intuħel għall ħares ta' imma għandek xi ħaġa tal-flus u għandek il-biljett tal-lokanda biex inti mort il-lokanda għal inqas hekk tistaqgħu xi ħadd tgħidu ċempillek il-lokanda. Ftehimna? Issa, u anki meta nsifru, suppost ikolna l-identification bracelet meta kull waħd nażar biex jekk nintilfu fuqha jkollna l-indirizz tal-lokanda u n-numri tat-telefon ma' min qegħdin. Issa meta kun huwa Malta m'hemm bżonn ikun l-identification bracelet, imma għall-inqas l-indirizzi ta' Malta suppost nafuh. L-indirizz tad-dar nafuh suppost, u n-numru tal-mobile tal-parents jew guardian suppost nafuh. Mhux hekk? Kabs, importanti, importanti ma niċċajtawx mal-emerġenzi. Sfortunatament taw ħafna jaħlu l-ħin tal-pulizija u tal-ambulanzi biex iċemplu u jiġihduhom ta' xejn. Mhuwiex ċajt. Għax sakemm l-ambulanza ġiet għalik li inti ċempilt b'ċajta, jaf hemm xi ħadd qed imut u sakemm l-ambulanza ġiet għalik u m'hemmx ambulanza oħra, dak il-persuna tista' tmut. Għax ma laħqux marru għalija biex inti tkun għamilt ċajta. U b'min tkun iċċajtajt. Nistgħu niċċajtaw għandna affarijiet biex niċċajtaw, għandna niċċajtaw ħafna l-iskawt, imma b'dawn l-affarijiet ma niċċajtawx. Ta, please. Issa. Bħala exercise, aħna s-soltu meta nkunu l-headquarters, nagħmlu exercise iż-żgħar, pereżempju dita stop, drop and roll, ok? Nagħmlu ta' parsi hemm nar, kif għandek toħroġ. Issa, jekk tridu jekk għandkom il-ħudkom magħkom, jew għandek xi relativi jew parent ma' ġembek, qabluhom xorta. Billi tippruvahom, tinsewx. Mhux billi tisma' u billi ngħidu, billi nippruvaw. Dejjem practice makes perfect. Illum jistgħu jgħidulkom minu kbir, u anki fil-fabriki u postijiet oħra jagħmlu l-fire drill. U anki l-iskola tagħmlu l-fire drill suppost. Illa biex inti meta qed tiġi bżonn tkun taf x'għandek tagħmel. Mela ejja anki daw qiegħ nipprattikawhom naqra. Ejja ngħidu l xi ħadd kbir joqgħod ħdejna. U tapar u jitqbad il-mobile, iċċempex minn xarfej, u jisimak tagħti d-dettalji. U jisaqsik u inti tih d-dettalji għana raw naħna nafuhomx. Billi nipprattikawhom naqra. Mhux għana għalu ħin. Bħalek jew hekk ikolna ħin jiġri. U jgħin għamlu għal-drill. F'kas ta' nar, kif għanna noħorġu. X'għanna nagħmlu. Ejja nibdew mill-kamra ta' ġewwa ta' dar. U noħorġu, jekk immaġinaw li hemm id-doħħan, noħorġu baxxut, jerkubtejna. L-importanti ma tkunx għadha kif ħaslet il-mamma xi del kellha kulhom kienu jeħel il-balu. Għax m'għandix ħabtit naqla daqtiet daqqiet mant il-mami si. Allura, jena għamlu simili, jena parti ċajt. Billi simulaw, ta' parti sem minnar, jena għamlu. Jena provaw, drop roll, stop drop and roll. Pratikaw.
Ftaħ sbu għabs. Ftemna, kienet xara. Nispera li tal-limna xaħġa. Nispera li kun kapaċi wasal il-messaċ, biex aħna dik il-iktar ħaġa importanti, biex aħna ma wasalniex il-messaċ, ikunu qed naħlu l-ħin. Però perswas li intom bravi biżejjed biex tifhmuhom dal affarijiet. U jien għandi fiduċja mill-kaps tagħna, il-kaps tagħna ma jiċċajtax bl-affarijiet u jafu x'għandhom jagħmlu. Mela qiegħed naħdur bis-serjetà. Jien il-Balu, f'isem il-First Olmes Cows Group. Bye-bye.